Il-protesta li saret barra l-qorti dakinhar li Joseph Muscat tressaq fuq akkużi ta' tixħim u korruzzjoni brabta mad-dil tal-Vitals dajfet l-immaġini tal-Partit Laburista. Stqarr l-eks Prim Ministru ex-MP Laburista Alfred Sant f'reazzjoni għar-riżultat tal-elezzjoni tas-Sibt fejn semma d-dimostrazzjoni ta' quddiem il-qorti bħala waħda mir-raġunijiet għaliex il-partit naqqas b'mod konsiderevoli fl-elezzjonijiet Ewropej. Sant stqarr li l-fatt li attivisti laburisti appellaw lin-nies biex imorru quddiem il-qorti biex jipprotestaw żgur ma kienx ta' għajnuna. Fil-fatt l-eks mexxej laburista insisti li dan serva biex jimmina l-immaġini, l-awtorità u l-appoġġ tal-partit fost il-partitarji li mhumiex hardcore kif ukoll mal-elettorat in ġenerali. Alfred Sant qal li l-votanti taw twissija ċara illi mhumiex jaqblu mal-aspetti attwali marbuta mal-governanza u semma anke element ieħor dak ta' votanti li qed jaraw qudiemhom gvern u Prim Ministru rasu jibsa dan flimkien mad-dilettantiżmu u nuqqas ta' trasparenza kif ukoll il-klijenteliżmu illi spiċċa bla effett.